Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Logo Graphics, Concepts Carabes, Bimania Accessories, Makeup and Brows by Debbie Farmer, Antonia Formosa minn Tamara Bear Beauty Parlor, Gary Westacott The Hair Lounge, Vasquez Jewelers, Emanuel Delicata Winemaker, Surucci Indian Restaurant u Lourdes Opticians. Int min Int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-ewwel sena tal-Higher National Diploma fil-Media fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Signori nilqgħukom magħna għal din edizzjoni speċjali ħafna llum tal-programm Int min Int illum edizzjoni ta' Jum San Valentino. Ġifieri nieħdu din l-opportunità biex nawgurawlkom il-Jum San Valentino tajjeb. Dana hemm min diġà għandu l-Valentino tiegħu jew tagħha lest, hemm min forsi għadu qed ifittex xi ftit, ġifieri nawgurawlkom. U llum waqt Int min Int għandna missjoni aħna għaliex għandna numru ta' kandidati li minnhom irridu nażlu il-Valentino għal persuna partikolari. Se niltaqgħu mal-protagonisti dal-waqt, però issa se naraw dan il-filmat. Wasal il-ħin biex naqbdu l-ċemplu, nibdaw insibu xi to-be boyfriend għal l-enja minn hawn ftiħor għandi diversi jismijiet nispera li nil-ħonsabu tminja l-inqas nibdew bl-ewwel wieħed. Hello. Hi Kai. Iva. Hi, bonġu, kif int alright? Daniel jiena. Alright. Alright, jew kif int? Isma' qed il-ċempel għaliex inti għaliex tajkun għasek nagħmel mistoqsija personali. Għandek tfajla? Le, taf bħalissa. Ħadsaqsik xi ħaġa. Inti l-Lenja taf minni? Tafa? Għandi idea ta' jien naħseb. Issa ħajkun hemm programm dal-waqt int min int. Tipo fuq Valentine's Day u Lenja ħajkun hemm xi ġuventur u trid tażel wieħed biex toħroġ fuq date miegħu. Issa jien naħseb naqra fik. Tkun interessat li tiġi f'dan programm. Meta tli? Tal-Valentine's Day. Naħseb li available ta'. All right. All right, Iva. Book. Iva, ktibni. All right, bomba. Taj. Thank you. Naraw dal-waqt mela. See you, bye. Ciao. Thank you. See you. Hello. Hi Josue. Ejja. Kieku tiġi u forsi tażek u min jaf forsi tmorru fuq date tal-Valentine's Day. Ija, mux xorta. Tiġi? Ija, mux xorta, mux Bomba. xorta. All right. Thank you Josue. Hello. Hi Christian. Ejwa. U jek ma tażilniex tiġri. U le xejn kbiru. Issa jina laqaluri li ħajkun hemm xi panna involuta. Iva, mux xorta s-sanaraw. Inżiluk mal-lista? Iva, zini mbagħad naraw xieġri. Dan jgħat is-servjat fuq il-mobile. Sharabank curly hair guy. Hello. Hi Mark. Yes. Kif id-Daniel jiena Daniel testa? Oh, Daniel. All right yo. Ili ma narak. Allura, jien single bħalissa jiva. U tasib laħat tibqa single għal xi xarek jew ħaġa. Tibqa sejr f'dirrata. Ejja. Erba' snin jew 10 snin naħseb. Irrid ngħidlek, I'm horrible at dates. It just keeps getting worse and worse. I mean, vera. Liktar wieħed li rrid jgħid iva dan. U maċċetta. Hello? Ħajja man. Ija. Isma, qed tistaqsik għax naf li inti u Lenja kontu toħorġu flimkien qabel u ħafna minn da. Tkun interessat li tiġi però? Ija, ta' La għaliva da jgħid ma kulħadd. Hello, Jake. Hello? Kolla sew kif int? Daniel testa jiena. Tkun interessat li tieħu sem inti? Ta' jien nistifut l-lum. U tixtri vera.
Hello? Hi, Neil. Iva, xinu? Issib leħed attrajenti. Titħajjar toħroġ fuq date magħha. Kont meta jkun ħanajlek għax grog, jgħad. I need money. Iva. Mela Iva. Alright, tarak dal-waqt, Neil. Hi, Chris. Iva. Tkun interessat inti li tkun f'dan program jew le? Maħjar li tax ħasem reazzjoni. Vera. Bes ċanti li forsi tħassar sa Valentine's Day. Hi, Kurt. Hi, Daniel. Rrit nisaqsik għalli sta jkun di, Neil. Inti single jew le? I am looking for a girlfriend. Ija, ta. Ija, niġi. Hello? Hi, Matthew. Irġivejna n-nominazzjoni tijak. Biex tkun fuq dan il-program dal-waqt. Issa. Titħajjar? Ija, ta. Niġi. Iva, ġiviri, alright, zgur. Iva. Zgur. Alright. Sna minn ħataqsi. Naqawkom lura wara dak il-filmat li fih rajna lil Daniel, kollox sew Daniel. Alright. Mux ħazi, Italijina, imma għandek missjoni tajba, Ejja, ma kienx daqshekk faċli fil-bidaj. Meta għalluri ma kienx hemm persona waħda li rrid tinfittex. Kien hemm ftit illi mal-ewwel ġew nifmoħħ dak iġġab il-żgur pereżempju, imma ftit. Imma ranġaj. Ek naħseb li se jkun nażla tajba li għandna 8 ta' 8. U minn 8 suppost għandu jaqa' wieħed illi ikun mhux ħażin għall-inqas. Imma grazzi tal-li konta spalla lina u għattim tal-produzzjoni f'dil missjoni biex insibu kandidat li jista' jieħu postu bħala il-Valentino ta' Elenja. Kif int? Mux ħazin naqra ek nervuza. Għax ma tafx minnu, ma' Le, m'għandix idea. Ara, jina u Daniel, anzi, ovvja, il-tajna ma' ftit minnu, ftit. U naħseb illi għandek għazla tajba, Hemm il-kwalità. Ara, mallet jgħid li ħasra. Hemm il-kwalità. Xi tfittex meta jkun hemm xi Sibtek li kandidat? ħassaqsini. Ara, jiena nħobb il-bjondi. Jieni jew blu, jiġifieri jekk bjond. Mhux li hemm jiġifieri fiex tintilem. Imma le, Ma il-karattru jottu kol. ma hija l-karattru. Da qed ngħidu fuq il-karattru. Illum mhux se jkollok wisq ċans ma tiskopri fuq il-karattru biex nagħmlu l-affarijiet ċari. Jiġifieri tkun pronta u tagħmel għażla tajba. Dwar dan se nitkellmu aktar tard, ippermettuli illum ovvjament San Valentino rridu nilqgħu magħna lill-protagonist ta' San Valentino. Nilqgħu magħna lil Cupido! Hello, hi, all right Cupido. Tista' tiltaqa' mal-protagonisti ta' għandna Cupido ftit iktar wild, veru? Mux tas-soltu. Mhux tas-soltu. Differenti. Ejja, maħjar, aħjar. Xek. Tuħoġ tinkwita. Isma qabel ma nkomplu, jekk ma jimportax, għax għandi mistoqsija, x'intom tkunu ħafna fl-imkien u tagħmlu ħafna ċajt fuq xulxin. Taħseb illi sabilek il-persuna ideali jew għamillek ħafna ċajt f'dawn? Nistenna xi ċajta l-emmulaw ta' però inkun iddiżappuntata ħafna jekk ma jkunx hemm xi wieħed li vera joġobni. Ġaj Daniel nitkellem miegħu il-ħin kollu, tifhem? Suppost għal-ammolu tajjeb. Tajjeb, se nkunu nafu dal-waqt, se neħdu break, niġu lura u tibda l-azzjoni waqt int verżjoni Jum San Valentino. Lura wara dik il-waqfa, aħna qegħdin hawnhekk bil-programm Int min Int, edizzjoni speċjali ta' Jum San Valentino. Issa magħna it-tmien kandidati li se niltaqgħu magħhom dal-waqt u ħannaraw min minnhom se jkun il-Valentino ta' Elenja. Tajjeb, jiena Daniel u Elenja lesti biex nibdew nilqgħu magħna sal-kandidati għandna 8, Daniel sab 8 kandidati li wieħed minnhom jista' jkun il-Valentino ta' Elenja għal dan Jum San Valentino. Eċitata, qed inħossok eċitata minn hawn. U Elenja issa l-ewwel ħaġa trid tażel 3 li huma semifinalisti. Però interessanti ngħidulkom illi min jinqala mhux se jmur lura b'xejn għaliex Cupido tagħna li għandna fuq in-naħa l-oħra tagħna. Kollox sew?
Kollu sew, Kupidu xi ftit differenti, ftit iktar wild. Kupidu se jħossib illi min jinqala jibatu lura li lem bwiċ panna għaliex ovvjament. Nixtieqwa tkun spettakolari. Tajjeb, naħseb li lesti biex nilqgħu l-ewwel kandidat li nistieden moħħok hawn, tajjeb. Konċentra, isa kuraġġ. Lesta kargata biex tibda tażel, nilqgħu lil Kurt illi għandu 23 sena. Tibda mill-ewwel, ibda nota mill-ewwel. Hello Kurt, tista' tieqaf hemmhekk ta' ħanaddi saħdej Kurt. Alright, ma jimpurtax. Kollox sew Kurt. Kollox sew mhux ħażin. Kemm għandek żmien? 23. Tajjeb, ma tantx tista' tgħid aktar, però ħanħalli fidej Ilenja issa tista' teċita xruħek tajjeb. Ilenja, l-ewwel kummenti tiegħek malli rajt il-Kurt. Jiena imur għal Daniel, parir ma' Daniel dejjem tkun tridu, taħseb. Kemm għandek żmien 22, 23? Il-best friend tiegħi dan, ma nafx kemm għandek żmien. Kieku? 21. 21? Tajjeb. Ġeneralment naħseb li tħobba mikbar minna, jiġifieri bdejna bit-tajjeb. Ma nafx, x'għamlu ħanżommu jew le? Inżommu. Ħażommu? Oh, proset. Mela diġà bdejna bil-lista ta' semifinalisti, fatti lil Kurt ħantu il-lovely emoticon tajjeb illi mixaw. Isma' għalfej għażilt wajt, issa qegħdin bejnietna aħna tlietek, x'kien l-element illi ġelek taqa' d-deċiżjoni tiegħek? Għax bdejt naħseb, bdejt naraħ minn faċċata, bit-takkuna ma nkunx itwal minnu. Għal-meda. Kejjilt minn għosa faċċata? Ija, naħseb nkun tajba. Tajba, ġifieri jena raw, ġifieri takkuna d-darba labet loba importanti ħafna. Tajb, naħseb li nistgħu morru. Mor tajjeb, proset. Semmarru issa għal kandidat ieħor illi għażel Daniel illi jista' jkun il-Valentino. Ħanaraw jekk jaqax fis-semifinalisti. Nilqgħu għal il-Kyle illi għandu ħejdinna. Kif inti? All right? Tħalti sek tħalt ħafna konfidenza, Kyle. Minni ta' konfidenza. Isma' kemm għandek żmien? 20 għandi. Mux nħalluk tajt aktar għaliex ma jkunx feru mbagħad fuq il-kandidati l-oħra. Imma kuraġġ, forsi ma nafx, issa naraw. Ma nafx. Peress li għandu 20 sena. Ejja, kif ngħid. Ek diju ngħidu. U jitfawem. Għazzo, mara ma nħanem klebaw. Nisper, ma nafx għandix iktar siġġijiet fil-kasa. Ejja, stisek, proset, ejja, brava, ejja. Ma bdejnix ħażin għall-inqas. Ġersu naqra l-law, għax għan bqaw serin. Nibza, to be honest. Nibza. Għaw jina fin-nofs minħabba li forsi jkun hawn xi reazzjonijiet li tkun tixtieq tpoġġi. Tajjeb, minn tnej issa għażlet tnej, issa mhux tażel il-kulħadd. Le ma nistax. Ħansemmi regola oħra li għandna fint minn int edizzjoni Jum San Valentino. Jekk Ilenja tħoss illi trid tbiddel semifinalista, tista' tagħmilha di, tista' tbiddel ma' kandidati ieħor li jkollna hawnhekk. Jiġifieri m'intkomx hawnhekk għal dejjem biex ma nibdewx. Kupidu għadu qed iħawwat l-ewwel platt tal-panna, s'issa għadna ma ħlejniex. Sinjuri nilqgħu magħna lil Neil. Mela ħanaraw Neil fejnu? Sinjuri, Neil! Kollos sew Neil. All right, jew. Kollos sew. Erġa' repetin ħalli jisimha kulħadd. Hi, jena Neil, jgħidu l-Ziggy u age 25 plus. Neil. Hey, x'taħseb? Ma nafx hekk. Fidek. Naħseb le. Wejja! Neil minn hawn tittaddi għax hemm parti mill-logħba li hija l-Walk of Shame. Kollu minħabba fik da. Skużani, Neil, jiena m'hemmx tagħmel. Joħosra. Tħossu t-tensjoni qed tikber, taf kif jien? Rajta? Rajta? Issorprenditna issa. Ħanaraw, jiġifieri ġitkom tajba s'issa ma qalat il-ħadd. Mela ħankopru nilqgħu magħna lill-kandidati hemmhekk kien l-ewwel eliminat Neil m'hemmx tagħmel. Forsi good luck next time, tajjeb. Se nilqgħu magħna sa lil Mark. Eżattament Mark Lawrence. Mark Lawrence. Hello Mark, kif int? Hi Mark, tajjeb. Sissa sa kemm għadni buċċini xef tajjeb. Imma konvinti li ħtaqla l-panna? Ma nafx, le, ma nafx, ma jinkonvinċejn mill-ħajja. Oh, allura.
Isma' ma tantx tista' tgħid ħafna affarijiet, żewġ affarijiet, kemm għandek żmien u biex ta' parsi ħadd ma jaf minn fejn inti. Mela, 24 u minn għawdex. Jekk ħajkun fil-finali għal xi triq ħajtini għal għawdex. Imma issa ħejdanna kif jgħidu fejn tidħol l-imħabba, distanza mi xejn, U mela Iva. Iva! Oh, bravo, Mark! Mela, b'dis situazzjoni li għanna, illi sissa l-għajna erba kandidati, jista' jkun Valentino, to be, għal-Elenja, kena wieħed eliminat, pero b'daw it-tlieta hawnhekk issa ridu naqilgħu il xi ħadd żgur. Se nilgħu għan aktar mistiedna, ċoe aktar kandidati, il-5 kandidati li għandna magħna, Christian. Tħossu issa m'hemmx kummenti, ġifieri provaw il-provokazzjoni. Hello, Christian, kollu sew. Tgħidilna tliet affarijiet dwarek. Ma nafx. Kemm għandek żmien? Għandi 23 naħdemu. Minn fejn inti? San Juan. Minn San Juan. Tgħidilha xi ħaġa oħra? Tal-aħħar, l-aħħar biex ma. Nice to meet you. Tara, ħan iċċekkja ftit issa l-interess. Ħajkonna problema bit-takkuna. Bit-takkun. Imma dit-takkuna tilab logħba importanti ħafna, ta' Jiġifieri ħadd waħħal fit-takkuna u r-risposta finali minn naħa tiegħek għal Christian hija. Sorry, Chris. Kemm qed tagħmilha minn qalbu Cupid. Grazzi lil Cupido illi qed jassistina. Proset Cupido m'hemmx tagħmel, m'hekk hemm il-walk of shame, hemm kurrutur b'ħafna tajjir ġej. Miskin m'hemmx tagħmel. Tikser il-qlub Elenja. Ħaġa li. L-ar ħaġa. X'jidherlek minn semifinalisti li għandna s'issa? Sadattant għal min jista' jara hemm kellna veduta tal-takkuna. Mela ħanilqgħu magħna kandidat ieħor illi jista' jkun il-Valentino ta' Elenja. U allura se nilqgħu magħna lil Matthew. Sadattant Cupido diġà beda jipprepara. Anke lilha, beżżani ħafna kolossew Matthew. Alright, mhux ħażin. Matthew Sant Sultana. Kemm għandek żmien? 21. 21. L-istess. L-istess, sorry, għax l-ewwel reazzjoni. Kont ix-xar mbagħad. Jiena f'Mejju nagħlqu. Jon kajjen. Jixra għandna l-istess. Għalfej qed nara ħafna interess diġà, U itwal minnek għadha. Eżatt, takkuna tkun tajba. Daqshekk biżżejjed naħseb għax ma nixtieqx inkompli nikkomplika. Ħalli nara ftit x'inhu jiġri din in-naħa. X'taħseb? Ħaseb ħajkunna mpartu. Ħanpartu ejja. It-partit, mela qed insemmu t-partit. Sejn għala xaħat mis-semifinalisti u minn floku se jidħol Matthew Sant Sultana illi għandu 21 sena u jalaqhom f'Mejju u dik ta' Mejju ħallit Għax l-istess star sign. Tifhem? Probabbli. X'aktar, x'inhi Jon kajjen. Ejja bis-serjetà. Għax ma nifqux ħawa. Għax qed nara jisa jispiċċa diġà. Mela, lil min se naqalgħu hawnhekk tensjoni kbira għandna lil Kyle. Fidejku, ħajerta ġo tkun maħna Eżatt, u muftit għanna l-Kurt, il-Kyle u l-Mark Lawrence li huma semifinalisti u allura irridu nażlu bejnietom. Fidejku. Nasib il-Kyle. Il-Kyle? Tina l-emoticon Kyle. U ħalli fidej Cupido biex juħsibek jek tistaw tużaw dik il-naħa minħabba li. Ejja, miskin, memx Lanqas jara ma ħallejtu, miskin. Minn din in-naħa. Sorry. Tajjeb, mela dak Cupido naqra iktar feruċjat minn Cupidi oħrajn. Mela poġġu bil-qiegħda, Mark, għandna 3 finalisti, Mark, Matthew u Kurt. Se nilqgħu magħna issa aktar semifinalisti, ċoe aktar kandidati. Nilqgħu magħna issa Eman illi għandu 21 sena. Għalfejn qed titħaq. Għalfejn qed titħaq. Rej, joġobni li sema probabli. Se ngħidilkom, dawk illi qegħdin indaru ma jistgħux jifhmu jiena waslit l-informazzjoni tajba grazzi għal widna kbira li hemm minn barra. Illi informatni, se ngħidilkom dal-waqt. Eman, kif inti? Mhux ħażin. Kemm għandek żmien? 21. Hemm xi affarijiet oħra li tixtieq tgħidilha lil Elenja? Le, ta' Jew illi kont xtaq tgħidilha? Le.
Ma ħana jidilkom għax issa min qiegħed id-dar min jaf forsi kun jixtieq ikun jaf. Għaliex Eman fil-verità huwa l-ex boyfriend ta' Elenja u għadu qed jittama. X'taħseb ħanamlu pass lura? Ma kontx nafa din. Le? Tistgħu terżqu lilhaw? Nibsa. Iva jew le, ma nafx kien ġara bejnietkom. Teħċan sejja. Imma jaħasra Kollet jaqbess għalih intini ċans. Ma nistgħux indumu wis. Fine. Ejja, fine. Ok, għanti ċans. Lil min sena ilaw? Għandna lil Matthew, lil Mark Lawrence u lil Kurt. L-ismid zero, fittex il-name tag. Kurt. O Kurt, id-dispeċini, naf li tiddejjaq meta kollok il-krema mawċek, iġifiri kupidu bil-moten. Ej! Tajjeb, tajjeb. Min dinnaħa mill-Walk of Shame. Tajjeb, grazzi jemmek lil Kyle. U nil-għamana kolpa audition'a kbira dik. Lil-Eman, mela sissa semifinalisti tagħna huma Eman, Matthew Sansultana u Mark Lawrence Zammit. Tara, Mark. Ġifieri Mark qiegħed mal-aħħar tlieta. Fadal wieħed biss. Issa. Stejna diġà. Meta tkun qed tieħu gost, dak li jiġri l-ħin itir. Tliet semifinalisti nil-għamana l-aħħar mistieden Josue illi għandu 24 sena. Josue kollu sew? Rajt, s-sara. Żewġ affarijiet iżgħar tista' tgħidilna dwarek fuq Elenja. Għandi 24 sena? Mela skużani ħadd żbaljina. 24 hekk. 24. U hobby mqar hobby wieħed minn ħafna li għandek. Kien sifer. Tħobb is-sifer? Inti tħobb is-sifer ukoll. Ħanaddi naqra peress li il-ħuttab. Ħandara naqra ftit x'inhu jiġri din in-naħta, jekk ma jimpurtax. Hello. Hello. X'se nagħmlu? Se nbidlu semifinalisti jew le? Ma nasibx. Le! Itta tkun etlek. Mewajma. Mela Josue, attent minn xi kremi li tista' tara qrib tiegħek. Sajjeb miskin, minn din naħa Josue, minn din naħa xaw il-Walk of Shame. Grazzi Josue, grazzi. Miskin. Din hija xena li veru qiegħda ssewweġ l-qalbi. Mela, għandna tliet semifinalisti dal-waqt se nkunu qed nażlu il-Valentinu, però għandna xi ħaġa li se tkun qed tiġri dal-waqt daw l-speed dates illi ġejjin u allura fejn il-kandidati semifinalisti jistgħu juru x'jistgħu joffru. Dal-waqt, waqfa ta' riklami u niġu lura. Nilqawkom lura u allura għandna tliet finalisti, ċoe semifinalisti. Issa għandna it-tieni parti tal-programm tagħna fejn se jsiru dawn l-speed dates illi huma kollha differenti. Mela li se nitolbu lil Eman, Matthew u Mark illi tfittxu ftit taħt is-sit u għandkom issibu karta li tgħidilkom intom fejn se ssir l-speed date tagħkom, fitxu sew. Uruwinna, wara li tiftuha, uruwinna ħalli naraw ftit fejni l-speed date tagħkom fejn se ssir. Ħalli dak li jkun jibda jaħseb ftit x'jista' jagħmel. Mela, urina ftit Mark. Mela, Mark Lawrence, movie date. Ejja. Kieku x'toħda tara film, Mark? Aħseb sew. La Land naħseb. Għaxtati kemmu tajjeb. Imma għadni ma rajtux, ma nafx. Tara, urina ftit, Matthew. Picnic? Ejja. Fejn toħodha kieku picnic? Efem, vera mux tajba l-piknik, bħalis. Ġazza naħseb jek morru piknik. Ma nara fejn tista' hemm ħafna postijiet ta' għali, per eżempju, jagħmluha bis-siġar. ta' għali. Tinteressakom. Urina hemmhekk fuq dik il-kamerat hemmhekk. Dinner date għal-Eman, ġitek tajb. Kien hemm xi plat li forsi dejjem xtaqt iddewwaqula u issa ħajġik iċ-ċans? Naħseb Indian. Indian? Mela jidher illi hawn leċitament qed jikber. Għandna tliet speed dates illi ġejjin minn hawn ftit ieħor, se nkunu magħkom dal-waqt. Tajb, jien u Daniel Testa issa lesti kważi kargati biex insegwu tliet dates, tliet speed dates illi għandna 100 sekonda ma' kull ġuvni.
Infatti Daniel palissa jgħat il-popcorn man tagħna. Elef naqra lil wall. Sen ħalli fidej Daniel biex jgħaddi il-popcorn lil Mark u lil Elenja li jissa jinsabu lesti għal movie date. Fidejk? X'ħataraw allura ġejtu taraw? Hello. Thank you. Suppostu għatal biljetti. All right. Sen ħallu fidejkom. Il-mit sekonda ta'kom jibdew issa. Hi, good evening. Good evening. Grazzi tal-li ġejt. Oh, hello. Kif intefa mill-ewwel. X'inhu l-film? La La Land. All right. Sabiħ jgħidu. Ryan Għadni martuxin. Gosling. Mara baħal Golden Globes u għek, bera, unka ma Stone gustuża. Inti u kol, ta' inti tiktar minna ma Stone. Allura, billi tej xawdex. Ma jxawdex nex Malta. Ġifiri, ma għandu daqsek problema xin insu. Le, mela, nsu wis, anzi. Bis kilometri, ċoħe, mux bis bispid. Eżat, ma bil-forsa ki kollok ta' għax niġri ħafna bil-karozza. U paċenzjus, li xina persona high maintenance ħafna. Paċenzjus man nies. Imma mux daqsek ma l-equipment u l-affarijiet, ma l-karozza minix. Ejja, ma man nies paċenzjus ħafna. Hemm ħafna nies li nieħu paċenzja bijhom f'ħajti u li jieħdu paċenzja bija wkoll. Okay. U billi naraw ħafna fuq il-television, ħajkun hemm ħin għalija. Jkun hemm. Tittamlu l-ħin, bħalissa peress li single m'hemmx ħin, imma ma jkun ma' xi ħadd, you make time, jekk verament kont tkun magħhom. U hekk nagħmel f'dak il-każ jien. U kemm ħatoħroġ persuna fuq dates hekk matul il-ġimgħa? Quite often ta' ġob noħroġ, l-aktar fil-għaxijiet. Allura issa mhux qed toħroġ, allura ma tfatti. Mostly, bħalissa vera mhux qed noħroġ, vera. Mela, nis jimporta jekk jina u Daniel. Kienu ħajbqaw għaddejjin. Niformaw naqra ta' qalb għaliex kienu ħafna sparks għaddejjin, Mark? Spiċċa l-ħin issa biex namlu l-affarijiet ċarri. Kienu ħafna interess. Ejja, ma l-ewwel hemm il-bidu għamel hekk. Ejja, ntefa. Impressjonani tudiju. Ejja, u aktar minn hekk beda jippromovi li l-nifsu ħafna. Beda per eżempju, u le, Malta noqgħod. Li kieku kien Għalvera, ma reklam. konċet nikdeb ta' Kieku kien reklam, kien imur tajjeb. Mela. xtratni kieku. Ma nafx jek tixtajdila xaġa tal-aħħar, għax di sanda 100 sekonda oħra ma. Ma liħor. Ok, le, jena nawguralek minn se jkun il-lucky one li jihdok se jkun vera lucky. Each one of us jista' jkun jina, wara, perek ikun laħran. Jkun vera lucky, vera. Tajjeb, ħanoħdu lek il-popcorn il-testa. Se nimxu issa għaddejt illi jmiss, din għaddejt partikolari ħafna xaktar xilli xenarju illi ġili eżista bejn it-tnej, bejn iż-żewġ elementi li għanna, bej Elenja u Eman illi il-date tagħhom hija dinner date, għandkom 100 sekonda, għandek 100 sekonda biex tajdila dak illi knat fadallek tajdila. U anki inti ta' ġifieri fejn tista' tara x'tista' tirranġa. Il-100 sekonda jibdew issa. Good luck. Xaqna rajt. Alright. Iġifiri, kont taf li ħajkun hawn jien. Maybe, yes. U ġejt xorta waħda. Forsi raġuni waħda il-għala ġejt. Għax xsib li ħanaqla l-panna. Ej, kont les li taqla. To be honest, ma konx naf li wasanna fl-aħħar wieħed, xku lajt għal-panna. Eżatt. Għalek. Iġifiri. Xsib li ħanaqla ħaj, jena. By the way, qed noqgħod ħdejk. Veru? ċejna neighbors, ġifiri. Kważi. Okay. U x'inti tagħmel? Naħdem bħalissa. Nisimak ix-xogħol ukoll. Ukoll? Wasalna f'improvement għax qabel ma kontx tismaqni. Le, kod nisimak. Kod ngħidlek kemm għandek leħnek sabiħ ukoll. Taru, x'inhu? Allura, x'ħajnbidlu l-affarijiet din id-darba? Tajjeb laġinu. Tajjeb ħafna laġin. Ma nafxux. Le. U fejn marret ċaqarek? Tajta. U għandu najt. Għax ma kellix ċans noqgħod nagħmlu hekk, nkun busy. Allura tajta. Eżatt. Tajta. Ma kontx naf li 100 sekonda daqshekk twila. Dak il-noċċali li dak iż-żmien ilu, dak ta' kont, jew biddiltu. Actually, jaħa kien wasal meta. Dak jien kont għażiltu lek. Iwa. Waqafna ma dik li jiena kont għażiltu. Iwa, noċċali.
Ma nafx, Nagħmlu l-aħħar waħda. Anka Daniel beda jgħidli. F'mit sekonda kos ġildu xi 4 darbiet, ġifieri jekk jagħmlu sija ma nafx jiġri. Imma kien hemm naqra sparks, għax il-fatt li f'konverzazzjoni sem isma' ġejt noqgħod ħdejk ta' isma' qed nisimgħek fuq radio ta' jiġifieri ma nafx, ma rid ngħid xejn. Persuna ġdid inbidel issa x'issa tisimak pereżempju. U xeman. Tantu hekk li Mark Lawrence beda jħossu kważi hemmhekk Però issa naraw l-għażla finalija ta' Ilenia għal min forsi inaqgħod ma' ftit iktar tard dawn huma il-finalisti mill-8 illi għażel Daniel Testa għal Ilenia biex ikunu il-Valentino tagħha. Però rridu nażlu wieħed. Se marru għall-aħħar wieħed. Se marru għad-date għall-picnic date, skużawni. Illi għandek ma' Matthew li inta femmek jisu qed jilqannis fil-ħarem. Nistgħu nibdew il-100 sekonda għal Matthew u għal Ilenia jibdew issa. Hello. Hi, rajt kolla sew? Wow, kama sabiħux. Sabiħu, għax għaziltu ġewwa biex ma tiksaħx. Himnalla. Timmer palissa kemm marru piknik palissa, ismaru din ġazzali. Probabbli. Ma nafx, kif forsi smajt ngħid il-Mark, persuna high maintenance ħafna jien, pero naħseb waħda mill-affarijiet li jgħidu importanti ħafna lija il-messaġġi. Jekk ħanibatlek messaġġ kemm ħaddum biex tibat lura? Ifhem, skont jekk eżempju, ovvjament dak il-ħin nkun id-dari u hekk korrett. Imma eżempju fost il-ġurnata inħalli naqrax mhux il-ħin kollu ħanoqgħod fuq il-mobile taf kif. Ġifieri mhux spot on mill-ewwel, ġieli ovvjament mill-ewwel imma skont eżempju nkunu filming u hekk, kważi il-mobile indum naqa' ma nużax inkella. U jekk forsi tkunu ħirġin inti u sħabek u jiena irrid noħroġ ukoll lest li tikkanċella l-sħabek. Nikkanċella? Biex ma tmurx ma sħabek biex tiġi miegħi x'imkien. Mlest. All right. Skont is-sitwazzjoni kemm tkun ilha ppjanata ovvjament. Jekk tkun last minute tiegħi. Tiġi minnaħa Għedlek li-high maintenance. Naf, ma nispera li inti tifhem lili wkoll. Tara. Ħallatu jaqsam. Tara. U jien persuna li xinħallesti irrid nitlaq. Ġifieri jekk qiegħda d-dar il-lesti irrid nitlaq minix ħanqod nistenna. Kemm iddum biex lesti. All right. Probabbli int ħadd lesti qabbli. Allura trid tistenna ftit. Ġifieri, ma jimpurtax. Ma jimpurtax. Ħaġa nsibx nagħmel. U s-suq. Grazzi Daniel tal-li kont maħħok hemm Daniel Testa l-stopwatch tagħna. Rajnikom sew. ħafna xinajdu dwar din id-diet Ma l-ewwel għad bitili tal-ħbib, ġifieri, kieku jiena qiegħed minn flokok battu tlaqt. Hemm raġuni li int m'intix qiegħed minn floku. Insomma, ma tiskantax, ġifieri għax kienet jgħidli fuq l-affarijiet li jsiru. Hemm ħafna xnajdu dal-waqt, u rridu niskopru minnu l-Valentino ta' Ilenia, għażla bej Mark, Matthew u Eman. Sekunu l-ura dal-waqt u niskopru ftit minnu l-għażla ta' Ilenia. Tajb, ninsabu kollha hawnhekk issa skjerati kif jgħidu, Ilenia jidher illi waħsed biex tiddeċidi kellna dawk 3 speed dates għandna lil Mark Lawrence, lil Eman u lil Matthew fuq naħa l-oħra li qed jistennew il-verdett tagħhom jekk hux se jkunu l-Valentino ta' Ilenia. Isma' Daniel x'taħseb inti? Kieku kellek tagħtiha parir ta' ħabib ġenwin. Ara, naħseb illi hemm aħjar imur. Mhux ħataħdem. Le? Le. Issa Marko Matthew naħseb kienu pjuttost fl-istess ilma. Issa naraw fidek. Se nħallu fidej Ilenia, mela id-deċiżjoni finali se tittieħed issa. Stadejt li sew. Se nażlu lil. Le ara, ngħidu lil min se neliminaw l-ewwel. Il-Eman. Ejja miskin dispeċini Eman. Provajt naħdimlek ħafna li jien. Però id-deċiżjoni issa bejn Mark Lawrence, skużani, u Matthew. Ħanejt l-isem finali. Mela. Sibna għana jmur t-tuħan, L-isem fin għawledi bħal ta' Miss World. All right. Mela, il-Matthew. Xħatlek, mill-ewel għatlek li tażel lilu. Unfatti kienaw odds tajbin ħafna li tażel. Matthew, grazzi l-Leman memx taħmel.
Mbagħad inti fil-każ ċempilla u tija tajjira tajba. U grazzi lil Mark Lawrence. Jena nista' nibqa' ħbib ma' daw. Żgur tista' għaddi li law tajsu tiegħek issa, għaddu li law. Grazzi b'mod partikolari l-sponsors kollha, b'mod partikolari il-Enja u l-Matthew ngħidulhom illi għandhom ukoll date il-Saurucci Indian Restaurant. Nitolbukom biex tieħdu gost kemm jista' jkun. Irridu nirringrazzjaw lit-tim kollu ta' MediaCast illi kienu hawnhekk u fakrukom intom li tissegwuna biex tfittxu fuq il-Facebook il-paġna ta' MediaCast u tagħmlu like u segwu dak kollu illi jipproduċu daw l-istudenti tal-ġen għaliex verament bravi. Grazzi l-sponsors l-oħra Vasquez Jewelers għandna wkoll xi ħaġa għalikom it-tnejn ta' Lenja u Daniel. Daniel, grazzi mill-qalb tal-ħidma li għamilt biex sibt il-kandidati. Grazzi wkoll il-Emanuele Delicata Winemaker u Lourdes Opticians bħala apprezzament. Aħna nagħlqu hawnhekk nawgurawlkom jum San Valentino mill-aqwa u jekk m'għandkomx ittamaw illi issibu wieħed malaj kemm jista' jkun jew waħda. Grazzi lil kulħadd. Ciao ciao. Grazzi lil Logo Graphics, għall-għajnuna fis-set, Concept Scarabess u Bimania Accessories, għall-armar tas-set, Makeup and Brows by Debbie Farmer u Antonia Formosa minn Tamara Bear Beauty Parlor, għall-irtok, Gary Westacott The Hair Lounge, għall-xar Lenja u Daniel, Vasquez Jewelers, Emanuele Delicata Winemaker, Saurucci Indian Restaurant u Lourdes Opticians, għar-rigali tal-mistednin.